Il-livell ta' ndafa fil-ħabs huwa tajjeb u l-aċċessibilità għad-droga naqset, imma l-isforzi riabilitattivi mhux jilħqu l-priġunieri kollha. L-inizjattivi u opportunitajiet edukattivi u dawk ta' xogħol għall-ħabsin huma limitati ferm u kollox ma kollox il-Faċilità Korrettiva għandha tkun kapaċi tipprovdi servizz aħjar lill-popolazzjoni tal-priġunieri. Din kienet ftit jew l-istampa li ħarġet mir-rapport tal-Awditur Ġenerali li analizza l-istat tal-ħabs, faċilità li tiswa li ċittadin Malti ma' 23 miljun euro fis-sena u li bħalissa tospita fiha ma' 800 priġunier. Skont ir-rapport tal-NAO, id-disciplina f'din il-faċilità żdiedet, buħud minn dawk intervistati jgħidu li xi drabi din tkun sproporzjonata u ma qalu li ċirkustanzi bħal dawn kienu ta' tħassib serju għalihom. Madankollu ma elaborawx dwar episodji fejn skont huma intużat forza żejda fiż-żamma tad-dixxiplina. Barra minn hekk entitajiet involuti f'korsijiet ta' riabilitazzjoni ma setawx jidentifikaw inizjattivi speċifiċi tal-Aġenzija Korrettiva fi żmien li kien qed isir ir-rapport. Il-kwistjoni tal-iffullar b'dormitorji okkupati minn ħafna aktar ħabsin milli suppost ukoll issemmit fir-rapport. Bl-awditur jgħid li xawer waħda f'diviżjoni sħiħa mhijiex biżżejjed. U anke semma kif f'xi istanzi kien hemm ukoll irwejjaħ xejn pjaċevoli li jindikaw nuqqas ta' iġene personali tajba fost il-ħabsin. L-NAO qal li għalkemm il-liġi tippermetti li ċella waħda jkollha fiha aktar minn priġunier wieħed, din mhijiex is-sitwazzjoni ideali u dan iħalli wkoll impatt negattiv fuq is-sigurtà, l-iġene u l-privatezza. Ir-rapport jirreferi għal proċeduri li jintużaw mill-Aġenzija f'każi partikolari fejn ikun hemm bżonn li tkun applikata dixxiplina fuq ħabsin li jkunu ħatja ta' offiżi fil-ħabs. Dawn jinkludu twissijiet, it-tneħħija ta' privileġġi speċifiċi, l-esklużjoni minn xogħol u żamma ta' priġunier maqful fiċ-ċella mingħajr ħruġ għal massimu ta' 30 jum. Ir-rapport imkien ma jirreferi għall-użu tal-famuż siġġu tal-kastik li Alex Dalli nnifsu li sa ftit tal-ġimgħat kien imexxi l-faċilità kien ammetta ma' net news li jintuża fuq ordni tat-tabib. Sa dan it-tant fl-ewwel reazzjoni tiegħu il-Ministru Byron Camilleri għamel bħalma ilu jagħmel fl-aħħar xhur u għala għajnejh għar-realtajiet elenkati mir-rapport u minflok fi stqarrija għażel li jirreferi biss għal partijiet li jogħġbu lilu.